din l-elezzjoni hija għal-kap tal-partit, għal-kap tal-oppożizzjoni u għal-Prim Ministru futur. Aħna rridu nresqu l-qudiem sija l-opinjonijiet tagħna, l-proposti tagħna dwar l-organizzazzjoni tal-partit, kif ukoll il-viżjoni tagħna ta' kif għandha taħdem, kif għandha tagħmel il-ħidma tagħha l-oppożizzjoni u mbagħad eventwalment ukoll il-viżjoni tagħna l-pajjiż. F'dan l-ewwel stadju jiena qed nikkonċentra fuq il-ħidma interna tal-partit. Hemm strutturi li għandhom jiġu msaħħa, però prinċipalment irridu nerġgħu mmorru lura u naraw ħafna minn dawk l-istrutturi x'kien l-iskop tagħhom. Jekk ngħidu l-kumitati sezzjonali, il-kumitati sezzjonali l-iskop tagħhom kien dejjem wieħed politiku. Matul is-snin naqas l-input politiku u għamlu affarijiet oħrajn. Hemm bżonn li mill-ġdid nduru fuq il-kumitati sezzjonali tagħna fejn għandna Mario għandna kbir. Hemmhekk hemm riżorsa kbir ta' nies b'esperjenza, nies tal-antik, nies preżenti, nies ta' ftit snin ilu li kollha għandhom l-esperjenza tagħhom. Inti minn dik l-esperjenza tibda tiġbed ir-realtà ta' madwarek. Iktar ma niġbdu minn dik ir-realtà direttament minn nies li huma tagħna on the ground fil-lokalitajiet fuq il-postijiet tax-xogħol, iktar huma il-politika tagħna tagħmel sens għax tkun politika magħmula b'saqajna mal-art fir-realtajiet li qed jgħixu n-nies hemm barra.